Qed jittieħdu iktar miżuri bilan li s-sitwazzjoni tat-traffiku titjieb. Din id-darba kien hemm istriq l-avjazzjoni fejn bħalissa għaddejja ħidma biex jiżdiedu 3 karreġġjati ġodda. Karreġġjati li permezz tagħhom jitjieb l-aċċess mill-mina ta' Ħalkirkop, il-bypass tal-Gudja u Ħalluqa. Dawn se jiffaċilitaw l-aċċess għal min se jkun qed jivvjaġġa fid-direzzjoni lejn l-ajruport ta' Malta. Ir-roundabout li minn Ħalluqa twassal għal Gudja, għall-ajruport, Ħalfar u għall-mina ta' Ħalkirkop hija waħda mill-akbar ħoloq traffikużi fis-sistema tat-toroq f'Malta. Filgħodu mal-4,000 vettura kull siegħa jgħaddu minn Biswid din ir-roundabout. Il-bidliet ewlenin se jkunu fil-bypass lejn li twassal għal triq l-avjazzjoni direttament lejn Ħalluqa fejn wieħed mhux se jaċċessa r-roundabout. Fl-istess ħin se jsiru 2 karreġġjati ġodda oħra. Waħda bypass lejn li twassal għal Gudja mingħajr ma wieħed jgħaddi mir-roundabout u l-oħra se ssir biex mill-bypass tal-Gudja jasal l-ajruport. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borg tkellem dwar il-ħtieġa ta' dan ix-xogħol. Ħassejna li b'intervent żgħir permezz ta' lejn oħra illi nkunu qegħdin noħolqu issa għal dawn l-istess vetturi li ġejjin mid-direzzjoni ta' Ħalkirkop nkunu qegħdin nofrulhom l-opportunità li ma jistennewx sabiex jaqbdu l-istess roundabout. Miżuri żgħar illi jekk Alla jrid iħallu l-frott biex iktar sewwieqa jesperjenzaw inqas dewmien fit-toroq tagħna. Ix-xogħol beda fil-jiem li għaddew u mistennijiet lesta sal-aħħar tas-sajf.